xi qabelkom ħalli Imta darbiet kollox jiena. Jek taraw xaġa interessanti jibatulna fuq shooter@danusand.com. Ma tafx. Hello, inselmulkom, nilqawkom fuq shooter. Mbagħad tajt dik il-biċċa. Hello. Tajt xejn, ersa, ħanibda jien, sinjuri, fl-istret ta' Messina, anke curious fact mal-ewwel. Lemħu balena, għaraw da xejn. U t-turisti iġġennu ta' ovvjament biex tilmaħ balena għara rebħadik f'dak il-post, hija xi ħaġa ta' barra minna. U ġennu turisti. Ġennu biex xejn turisti. Jiżuża ma rsax lok taf kemm il-balena jkun hemm. Fej. Ma rsax lok. U għajja bis-serjetà. Għal-ħada bawart nobra ċi tlieta jisom baleni U għajja kemm int vera kiesa, ħanajdlek. U għanzi, aħjar nitalmu xi ħaġa u mmorru Selective Aging Center tal-Isla. Taf x'qed ngħid? L-Isla l-uffiċċju tagħna mhux daqshekk bot fis-sawt stess, ħammur jien għedlhom tax ma tantx irtensu. Mhux hekk. Ibqgħu. Ħajmorru. Kif inti ħi? Alright, thank you. X'qed nagħmlu llum? Naħdmu l-ganċ. Il-ħana orini. Dix ħassir la tkun lesta. Basket. Kelli ngħidlek tagħmel li penti tagħmlu li. Intkom mhux paċenzjużi għalhekk. Imma tiġi tgħidu kelma. Immissa jiġi l-exercises ukoll. Exercises tagħmlu? Jiena smajt li inti tagħmel il-cartwheels. Nirringrazzjaw l-Alla li għandna day center issa fi xjuħejti. Li għad naħdu pjaċira għattaw tletzijata u dak tajf il-ġemma, sissa nalmu naqra tfal u koll, mux l-anzjani bis. Sissa għanna tlieta, forsi jiġu zjetu. Għanna dik il-xewqa ta' Mela issa barra l-ħajju l-anzjani jenaqdu ma'kom. Għalix dejjem tajjeb li kollok naqqa kumpanija ma toħġ waħda. Issa qed ngħidu tfal ukoll biex jiġu ħalli talmuhom xi affarijiet. Qed nagħmel kumpanija, issa waħdi. Allora, Proset. neħu pjaċir. Grazz, inti narawk f'ċentri tal-anzjanità attiva oħra. Kemm taraw importanti l-biċċ tax-xogħol? ħafna u għaxin taqaw jitkellmu bħalma qed tara inti u kull ċentru differenti. Inħajru iktar anzjani naqdu ma'kom, grazz, kemm imorru u ġibu fl-applikaw. Anka l-Kunsill. Applikazzjoni l-Kunsill u jistgħu japplikaw. Ma nisqu qatt l-importanza li ma toqgħodux waħedkom. Ejja u qattaw ftit sigħat ma' ħafna nies interessanti. Grazzi. Grazzi. U grazzi l-ħbib tagħna tal-Isla, barra li hemm l-anzjani, hemm ukoll tfajjel x'kejken li qed jitgħallem minn l-anzjani, kemm interessanti. Importanti. Sinjura Asa jew Kaxa, ma nafx. Koni, ħana tijielu litra li tajtni, ċefejt litra u tajjielu għax da jitla fl-affarijiet biex tara li uffiċjalment tajtu litra. All right. Tant jiena bħas-soltu wara l-anzjani jiġu it-tfal. U jiena staqsejt din id-domanda li Għalhom moħħhom tfal. Meta ġiri ġildu l-mami u d-dadi tiegħek, ma min iżżomm inti? Maħat. U ġiri tipprova tifridhom? Najdilom jiqfu. U jobduk? U fuq xiex jġildu iktar? Ma nafx. Ma tafx. U inti ma min iżżomm? Jina, t-nejn nżom. Ottihom punishment. Id-dida taħħu ma jieħux ċokolata jena biss. Tajjeb, proset u l-mami. Ma taħħux is-switz jitħob. Daqsek, missom ma ġildux. Tajjeb, ġiri ġildu? Le. Le, għat. Imma jekk jiġġieldu xi darba ma min ħażhom int? Ma t-nejn. Ma tnej. Edhom biex jaħflu xorxin. Tajba. Todux tamlu hekk tajjeb aħna biex namlu paċi tajbin ma' xulxin. Maħat. Jina mġu l-kamra u nibda nsabbat. Biex jisimgħuk. Nsabat pum pum pum, ċim pam pum, ċim pam pum, u mbagħad noħroġ u ngħid. Tajt kelma ħażina. Ma like Tajja. U joqogħdu mbagħad meta tajjeb magħhom. Le, kultant insomma li għan nifsi. U ġirid jom punishment għal jiġġieldu? Seta mismawni. Ma jisimgħux. Għaliex għaż-żgħira? U kiekux punishment ittihom. Minna sigaretti u minna mobile. Minna sigaretti u minna mobile, għasib tajba.
U minn hawn appellaw jekk għandkom it-tfal tagħkom u tixtieqhom jieħdu semmana kull ma tridu tagħmlu tibatunna email jew inkella fuq il-WhatsApp number tagħna. U moħħkom hemmhekk ħatibatuhom tiġġieldu għax kollox jiksfulkom il-ġenituri. Ġew għalikom, sinjuri.